L-MEA sejħet lill-Gvern biex illum qabel għada japplika r-rakkomandazzjonijiet tal-imsieħba soċjali biex jassigura li jissalvagwardja l-governanza tajba u l-impjiegi tal-Maltin u l-Awċin. Waqt il-laqgħa annwali li saret mill-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem, il-President Joan Bondin qalet li l-ħaddiema qed ikollhom jadattaw għal ħajja li dejjem qed tinbidel fid-dawl tal-prezzijiet li aktar ma jmur aktar qed jiżdiedu. Joanna Bondin spjegat kif in-negozji qed jesperjenzaw sfidi kbar. Bil-Gvern mu jagħmel kważi xejn quddiem dawn l-isfidi, anzi qed jispiċċa imnawwar bi skandlu wara l-ieħor bl-aktar riċenti tkun il-kundanna li ħarġet mill-qorti għad-dil tal-isptarijiet. Kien hawnhekk fejn il-President tal-Assoċjazzjoni appellat biex il-Gvern ikun dejjem trasparenti u jerfa' r-responsabbiltà għan-nuqqasijiet kbar li saru. Responsabbiltà b'mod speċjali mill-persuni li kienu involuti f'dan l-iskandlu. Iżda fid-dawl ta' dan kollu Roberta Bela qed jibqa' jiddefendi lil Stewart minkejja dak kollu li rajna fl-aħħar ġimgħat bil-poplu għadu qed jistenna li jieħu lura l-miljuni li nsterqu minn dan id-dil illi kien imnawwar bi frodi. Intant l-MEA appellat ukoll biex il-Gvern ikun tassew trasparenti speċjalment fil-kuntratti kollha li daħal għalihom. Dan apparti li xielet bozza fuq il-mod kif jingħataw id-direct orders u fuq l-ingaġġ tal-Persons of Trust.